Wara li fit-tmiem il-ġimgħa l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, l-MEP David Casa żvela li fil-jiem li ġejjin se jkun qed jippubblika r-rapport konklusiv tal-FIAU li jikkonferma korruzzjoni u ħasil ta' flus fl-ogħla livelli tal-Gvern Malti, iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, il-kandidat Laburista Jeffrey Pullicin Orlando, infex jgħajjar u jgħeddet lil David Casa u saħansitra qed jinsisti biex il-Pulizija tarresta lill-MEP tal-Partit Nazzjonalista. Permezz ta' post fuq Facebook, Pullicin Orlando staqsa fejn il-Pulizija u sostna li David Casa kiser il-liġi meta akkwista u tkellem fuq id-dokument konfidenzjali tal-FIAU. Il-kandidat Laburista insista li l-Pulizija tkun qed tonqos jekk ma jittieħdux passi kontra l-MEP tal-Partit Nazzjonalista. Madanakollu fit-tweġiba immedjata, David Casa sostna li ebda theddid mhu se jwaqfu milli jkompli jagħmel dak li hu sewwa u li t-talba għall-arrest kontrih minn xi ħadd daqshekk viċin il-Prim Ministru hi tal-mistħija. Il-lejaltà tiegħi ilejn il-poplu Malti wawċi u hu dmir tiegħi li nikxef l-attività kriminali, sostna David Casa. U temm jgħid li se jkun qed jippubblika r-rapport konklusiv tal-FIAU u li għandu jwassal biex il-Prim Ministru ma jkollu ebda triq oħra ħlief li jkeċċi lil Konrad Mizzi.